Il-Partit Laburista kompla jelenka differenza ċara li teżisti bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista u minn minnhom igawdu l-kredibilità u l-viżjoni realistika bbażata fuq proposti tangibbli, partikolarment wara l-pubblikazzjoni tal-programm elettorali minn Alex Borg fejn qed jerġa' jinkixef it-taffiċ tiegħu. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza tal-Partit Laburista indirizzata mis-Segretarju Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield u d-Deputat Alex Muscat. Bedingfield qal li mill-programm elettorali tal-PN mill-ewwel toħroġ id-differenza kbira bejn iż-żewġ partiti ewlenin, bejn partit li hu kredibbli, kompetenti u preparat biex ikompli jmexxi lil pajjiżna u ieħor li lanqas proposti li jagħmlu sens mhu jippreżenta. Manifesti li suppost huwa nifs ġdid serva biss biex ħarġet fil-beraħ l-inkompetenza tal-Partit Nazzjonalista. Allura altru milli nifs ġdid. Fir-realtà dan il-manifest iktar jaqtalek nifsek għall-iżbalji illi fih. Bedingfield qal li l-Oppożizzjoni qed terġa' tagħmel l-istess żbalji bħall-aħħar elezzjoni meta ġew ippubblikati diversi verżjonijiet differenti tal-manifest u l-istess ġara bid-dokumenti ta' qabel il-budget. U sostna li minkejja li qalu li iżjed milli lesti biex jiggvernaw, spiċċaw jirranġaw żball wara ieħor fil-programm elettorali tagħhom avolja stennew il-manifest Laburista biex jikkupjaw minn fuqu. Fost oħrajn semma l-kontradizzjonijiet fi proposti ripetuti bħal mira tal-enerġija rinnovabbli jew oħrajn li diġà jeżistu bħal tal-pensjonijiet ta' dawk fid-djar tal-anzjani li diġà wettaqa' Gvern Laburista fl-aħħar budget li Alex Borg ukoll ivvota kontrih. Min-naħa tiegħu Alex Muscat qal li fejn tidħol l-ekonomija, in-numri huma kruċjali għax jekk ikunu ħżiena il-pajjiż jidħol fil-ħajt. Intwerew diversi okkażjonijiet oħrajn fejn Alex Borg jaffeċ fil-manifest tiegħu bħal famuża pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran. Tenna li minkejja li Alex Borg qed jgħid biex l-elettorat ma jiġġudikax fuq in-numri, l-iżbalji fil-manifest tiegħu żgur ma jistgħux jiġu injorati. Meta tqis it-taffiċ illi għamel tista' tgħid li kull figura fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-għażla quddiem il-poplu hija waħda ċara. Jew il-kompetenza u s-serjetà tal-Partit Laburista, jew min-naħa l-oħra l-inkompetenza u nuqqas ta' serjetà tal-Partit Nazzjonalista. U temm bil-qal li sem tasal is-serjetà ta' min qed jaspira li ftit jiem oħra ikun qed imexxi l-pajjiż u dik id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Il-Partit Laburista għandu manifest b'saħħtu li ilu jiġi spjegat mill-ewwel jum tal-kampanja elettorali u fuq kollox tim u tmexxija kompetenti biex iwettquh.